Mela, Karm, x'tiftakar minn dik it-traċedja ta' 40 sena ilu? Kon sera tfal l-iskola, kienu xissija u kwart, kienet ġurnata sabiħa, u dik il-ħabiba jisimha Lucy, u għettila għettila morru għettila bit-tfal għettila morna għakmini, għatli jiwa, għatla vorna għamma niflax. U morna insomma, jina u tfal, u mbagħad fis-stess ħin nisma' bħal pużjoni ġolajru, u dana xejdulu, u nara aeroplan. Jaqbad u jisploda ġolajru xe pa. U mutajti jina li tinċaqla għajk. U dik ħasbet dak aħabba tfal. U fissas ħiqet naraħ. Jinfeta bis-sess fużjoni li jgħamil. Bicċa ta' zaq marret li lim. Bicċa ta' zaq sera li law. U ġwejna waqt ġdida. U fissas ħin naraw. Fħaddaħna kbira, imma kbira ta' u kelli t-tifla tofti kienet Zejra Marjella, dikka xkarta kont, jaħasra, niftakar. Dak niftakar, u xumbat it-tfal, għazbatni jom skola, għani jom id-daru, ommi ġit fittixni, għabba tfal, imma xtaċedja kien għaw ta' Unbat għallu li, ġwejna, nizet it-triq ġdida. Issa la jbirek it-triq ġdida joħuġu dak it-tfal tal-iskola ta' kombinazzjoni laqqas ħadd ma ħareġ. Veru l-Madonna tal-Grazzja ħelsitinna hi għarru prajm bħal dak. U l-lum meta tara aeroplan, ma nafx tiftakar it-traċedja jew? Jien niftakar jiena meta jasal iż-żmien tiegħu ngħidilhom traċedja bħal dik qatt ma rajt. Qed nara f'imtokin. Għaddew ma sena ġifieri qatt ma nsejta? Qatt ma nsejta, għax dejjem niftakar. Dejjem niftakar fija. Right.